Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' impenjat li jisaħħaħ sehem in-nisa, l-ommijiet u n-nannit fis-soċjetà tagħna dan sabiex jibqgħu fil-qalba tal-politika kif kienu dejjem għall-Partit Nazzjonalista. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis filgħodu tkellem f'attività soċjali li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u dim dawk preżenti Bernard Grech wassal messaġġ partikolari għall-ommijiet ftit jiem biss qabel jiġi ċelebrat jum l-om. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar il-bżonn ta' politika li fiċ-ċentru tagħha ikun hemm in-nisa u l-ommijiet kif ukoll in-nanniet illi tant għandhom ir-rwol essenzjali. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech insista anke fuq il-ġlieda tal-Partit Nazzjonalista l saħħa aħjar sabiex is-servizz fl-isptarijiet jibqa' ta' kwalità u mhux jintesa' kif seħħ taħt il-gvern ta' Robert Abela. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fid-denunzja li ressaqant il-Kummissarju biex jiġu investigati Robert Abela u sħabu dwar id-dil tal-isptarijiet bil-Kummissarju għadu totalment fil-muta. Minkejja din ir-reżistenza Bernard Grech saħaq li l-verità fl-aħħar mill-aħħar tirbaħ u li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jistinka biex issir ġustizzja dwar din l-akbar frodi.